jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Malta fl-20 sena anniversarju mis-sħubija tagħha fl-Unjoni Ewropea, l-attwalità politika u temi kurrenti. Dan u ħafna aktar hekk kif il-lejla jerġa' jirritorna fuq l-Istazzjon One il-programm Din Jistaqsi. Fuq il-panel tad-diskussjoni hemm id-deputati tal-Partit Laburista Elix Muscat u Naomi Kakija, bl-involviment ukoll ta' numru ta' kollegamenti virtwali. Minn diversi temi li ħarġu waqt id-diskussjoni Din Jistaqsi speċifikament lis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Josef Buġejja, dwar il-sibijiet tiegħu u tal-ħaddiema b'rabta mal-iskema stabilta li skont il-Partit Nazzjonalista hija perikoluża. Uffiċjalment l-istatistika qed turi biċ-ċar li l-prezzijiet tal-ikel m'għadhomx telgħin l-istess rata li kien hemm u kien hemm traħħis. Mela allura qed bil-fors li qed ħalli effett fuq il-kwalità tal-ħajja tal-affarijiet. Il-ġurnalist Xavier Balzan tenna li għall-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej iż-żewġ partiti politiċi jridu jqisu sew diversi fatturi li qed iħallu impatt fuq is-soċjetà tagħna. Naħseb irridu nindirizzaw ovvjament il-kwistjoni ta' il-pajjiż fejn hu sejjer, jiġifieri fis-sens il-pajjiż sejjer tajjeb, jiġifieri jiena ma nistax ma ngħidx min jiġi hawnhekk, naħseb jistaġeb bil-mod li l-kwalità tal-ħajja tagħna, lejxin, ix-xogħol, eċetera, eċetera. Sa dan it-tant iż-żewġ deputati Laburisti għaddew messaġġ ċar li l-Partit Laburista qed juri riċetta tajba li jismaw jintegra mal-poplu Malti u Awċi u dik ir-riċetta qed ħalli frott.